Spettaklu viżiv li paxxa lil kulħadd. It-timbru tal-kunċert Together in Concert kien l-isem Malta. Karti sparaw bl-ilwien bojot u ħomor, nies ixejru l-bajda u l-ħamra u fuq kollox kanzunetti Maltin li ma jmutu qatt flimkien ma' kanzunetti oħra li bdew l-attività sabiħa tal-Partit Laburista l-aħħar Rally Team Malta f'ħadd ta' kampanja elettorali. L-ispettaklu bis-sem tal-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Sur Mazzazuħu promettenti Ryan Paula Bela beda bl-ewwel noti tal-kapolavur ta' Robert Miles Children. L-ispettaklu kiber bil-ħna ħinja ta' tfal imżewwaq bis-sfin. Il-talent tal-artisti Maltin kien kollox, kulħadd taxxa meta nstemet xemx. Viva Malta kienet fost il-kanzunetti li anqlu lil dawk preżenti. Kanzunetti bl-Ingliż ukoll nataw interpretazzjoni mill-isba f'dan il-kunċert qabel l-indirizzi politiċi. Kien hemm is-silta The Lion King u Never Enough minn The Greatest Showman fejn ingħata kollox fuq il-palk ukoll. L-entużjażmu tan-nies preżenti fl-MFCC kompla sal-aħħar tal-kunċert u baqa' għaddej wara u waqt id-diskorsi politiċi. Il-messaġġ pożittiv tal-Partit Laburista Malta flimkien kien rifless fl-għeluq tal-kunċert.